F'konferenza internazzjonali li tlaqqat fir-Rabat l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Operaturi ta' Trakkijiet u Trailers l-Atto appellat għal dak li sejħet pjan aktar holistiku brabta ma' reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Iċ-ċermen tal-Atto, Joseph Buġejja, irrikonoxxa l-viżjoni fit-tul fil-pjan ta' reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Iżda qal lill-partijiet interessati biex iqisu li jkun hemm irmiġġi b'operazzjonijiet adegwati fuq il-moll li ma jipperikolawx l-operazzjonijiet loġistiċi. Hemm bżonn li jkun iktar holistiku fis-sens li waqt li qed niddiskutu il-parti tan-naħa tal-belt irridu niddiskutu wkoll u nsibu soluzzjonijiet fejn se joperaw il-vapuri u l-operat tagħna in-naħa l-oħra tal-Grand Harbour. Fid-diskors tiegħu is-Sur Buġejja sostna li kull żvilupp mill-ġdid, inkluż proposti li jinvolvu ras ħanżir, għandu jkun robust, imfassal għal ġejjieni u allinjat ma' rekwiżiti nazzjonali tal-loġistika qabel ma jitmexxa l qudiem. Indika wkoll li s-settur qed jilħaq il-limiti operattivi tiegħu u tkellem dwar dawk li sejjaħ żvantaġġi strutturali li s-settur qed ikompli jaffaċċja. Fuq livell Ewropew qal li l-Atto żiedet il-ħidma tagħha sabiex tfiem li meta policies ikunu ġeneriċi dawn jonqsu milli rikonoxxu r-realtajiet ta' pajjiżna bħala gżira. Fosthom semma l-Emissions Trading System l-ETS tal-Unjoni Ewropea. Meta semmejna l-ETS u żieda li daħlet fi għannar ta' 734 euro kull trailer hija żieda li mhijiex ġusta u li at the end of the day qed iħallas għall-konsumatur. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet innota l-importanza ta' Malta f'dan is-settur, tant li qal li r-reġjun tal-Mediterran jiddependi minna għax ftit huma l-portijiet li għandhom l-importanza loġistika tal-portijiet tagħna. Dwar il-Port il-Kbir ta' kelma li l-proġett ta' riġenerazzjoni sa jsir kif suppost jekk l-industrija tkun parti minnu u fissru bħala opportunità. Is-settur marittimu huwa importanti ħafna għal pajjiżna u se naraw kif. Area li hemm bżonn verament tiġi indirizzata xila mitluq għal ħafna snin. Intu għadera ġdida u fl-istess ħin nibżgħu għal dik li għall-industrija li tpoġġilna l-ikel fuq il-mejda. Semma direttiva dwar it-trakkijiet li jġorru l-prodotti li qal tinjora l-fatt li hemm li vjaġġar bil-baħar u li bekk awtomatikament tippenalizza l-Gżejjer. Qal li jidher li l-Kummissjoni Ewropea sa tneħħi din id-direttiva minn fuq l-aġenda minħabba nuqqas ta' appoġġ minn pajjiżi li mhumiex imdawra bil-baħar. Madankollu istqar li Malta sa tkompli tagħmel pressjoni biex tidħol direttiva ġdida jew biex imqar dik li hemm tiġi emendata sabiex l-inġustizzja kbira li qal qed ibatu l-operaturi Malti tiġi indirizzata. Indirizza l-konferenza wkoll fost l-oħrajn l-Europarlamentari Malti Daniel Attard li hu membru tal-Kumitat ta' Trasport u li qed iwassal il-perspettiva u realtajiet ta' Malta fil-Parlament Ewropew. Intervjenew ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia u b'video l-Europarlamentari Malti Peter Agius.